Natukom il-lejla it-tajba. It-tnejn tal-ġimgħa mqazza. Insellmulkom f'din l-ewwel ġurnata jew aħjar it-tieni ġurnata ta' din l-eżiż ġimgħa fil-ħajja tal-Knisja fil-liturġija mqazza, il-ġimgħa il-kbira. Il-Passju jew aħjar ir-rakkont tal-Passjoni li l-Knisja xandret il-bieraħ nhar Ħadd il-Palm jiftaħ bil-ġrajja f'Betanja għand il-ħbieb ta' Ġesu, Marta, Marija u Lażru tal-dilka ta' saqajn ta' riġlejn Ġesu minn Marija. U wkoll il-Vanġelu li l-Knisja llum tħabbar f'dan l-jum tat-tnejn tal-ġimgħa mqazza. U għalhekk inħeġġukom biex issegwu din il-lezzjo divina immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma dwar dan il-Vanġelu. dak il-mulej għax qed iġor dak is-salib jafas fuq spallej għaliex m'għandux ma kellimtux għaliex ma bkejtx għax qed inħoss dil-qalb titqal bid-dnub ara ħaddej dak il-mulej aħjar inqum mingħajr m'ndum għax jibqa' għaddej jekk nersaq lejh u nħares lejh għaliex mulej diġà rfajt id-dnub tiegħi fuq spallej għal min batejt għal min sofrejt għal min dak is-salib ġarrejt għal min tkissert għal min tbiċċert għalfejn dil-mewt għażirt ara ħaddej dak il-mulej għax qed iġor dak is-salib jafas fuq spallej għaliex m'għandux ma kellimtux għaliex ma bkejtx għax qed inħoss dil-qalb titqal bid-dnub ara ħaddej dak il-mulej aħjar inqum mingħajr m'ndum għax jibqa' għaddej jekk nersaq lejh u nħares lejh għaliex mulej diġà rfajt id-dnub tiegħi fuq
lake. I'll mean but hate. I'll mean so afraid. I'll mean dakir salim jarrei. I'll mean kissert. I'll mean the bitchet. I'll fein dilmaut azil. I'll mean but hate. I'll mean so afraid. I'll mean dakir salim jarrei. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Mijak ukoll. Nistedinkom biex fl-imkien mal-ikel li l-mulej provdilna li forsi kilna diġà jew għadna ser niklu li għandna fuq il-mejda. Kien ħossu wkoll ir-rigal id-don tal-kelma. Il-mulej jrid jaqsam magħna l-mejda tal-kelma tiegħu. Ejjew nilqgħu qalb miftuħa id-don tal-kelma li salvana, id-don tal-aħbar it-tajba, billi namlu wisa fuq il-mejda tagħna għall-kelma illi l-mulej jixtieq jagħtina llejla. Nitolbu. Missier Qaddis nitolbuk biex tibgħat l-Ispirtu tiegħek fil-qalb tagħna biex jiftaħilna beraħ. Ħalli nkunu nistgħu nduqu ftit, imqar ftit biss mill-imħabba infinita, mill-imħabba kbira li inti għandek għalina. Għatina missier li nidħlu fil-loġika tal-ħela tal-mara li xerdet il-fwiħa kollha fuq riġlejk. Għatina li aħna wkoll il-qalb tagħna inħalluha tħobb lilek wara li tinduna bl-imħabba kbira li inti għandek għalina. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria ut filii Christu. Gloria ut filii Christu. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur, tiswa ħafna, u dilket bija riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxuttathomlu b'xara u d-dar imtliet bir-rieħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxiepli tiegħu, dak li kien se jitradih, qal: din il-fwieħa għax ma nbiegħetx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma għax kien ħalliel. U billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħallija, din il-fwieħa kienet refeta għal jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuha magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira ta' Lud saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet.
Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll. Għax minħabba fih ħafna mill-Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. التفهير lilek Kristu. متى دموع فعينيك ينزل مع حديك وفي قلبك void انبز خليني نجي يهديك نستنيك لسه لي تعيط لي وضلونك ينيجي هديك هدين الشيا تقل ما جيري نهدوك بيش تسترق وإني كانت الفويد لم في قلبك ينبل فرح نمليه متى دموع في عينيك ينزل مع حديك وفي قلبك void انبس خليني نجي يهديك نستنيك لتسيح لي لتعيط لي وضلونك ينيجي هديك هدين الشيا تقل ما جيري نهدوك بيش تسترق وإني كانت الفويد لم في قلبك ينبل فرح نمليه بالفرح نمليه ينبل فرح نمليه Nsemmilkom mill-istitut tal-familja għal darbohra nġbarna fl-imkien madwar il-kelma biex nħallu għaddawar il-ħajja tagħna. Ikkadna kif smajna ġrajja gustusa ta' din il-mara skont San Ġwanni Marija uħt Lazzru uħt Marta illi tagħmel dan il-ġest hekk sempliċi ma fl-istess ħin ekstraordinarju lil Ġesu. Naħseb li ta' min jiftakar li din l-istorja hija rrakkuntata mill-erba' evanġelisti u dejjem hija tinsab fil-ġurnata biex ngħidu hekk tat-tnejn 6 jum qabel ma Ġesu jiġi moti imut fuq is-salib imbagħad iqum jirxoxta. Għalfejn importanti dan id-dettall li niftakru illi il-passjoni, ir-rakkont tal-passjoni fl-evanġelisti kollha, f'kull wieħed mill-evanġelisti, jibda propju b'din il-ġrajja.
Jew aħjar għalfejn l-evanġelisti ħassew il-bżonn illi l-ġrajja hekk importanti, hekk ċentrali għall-fidi tagħna tibda fl-4 Evanġeli, tibda b'dan ir-rakkont ta' din il-mara illi xxerret il-fwieħa kollha tagħha fuq riġlejn Ġesu u mbagħad tixxuttalu riġlejh b'xuxita b'xara. It-tifsira ta' din il-ġrajja hija profonda, hija importanti għaliex għax l-evanġelisti jridu juruna kif din il-mara forsi kienet waħda mill-ftejt illi femet x'jiġifieri l-imħabba ta' Alla. Hekk aħna nistaqsu ngħidu ma Alla ma setax salva lid-dinja b'mod ieħor, kellu bżonn jagħti lill-istess ibnu biex isalva lid-dinja, kellu bżonn jaħli il-ħajja ta' ibnu biex isalva lill-bniedem, ma setax salvah billi qeret il-ħażen mid-dinja, billi qeret id-batija, billi qeret id-dnub mid-dinja, billi l-bniedem għamlu b'tali mod li jagħmel it-tajjeb biss, ma setax isalvah b'dan il-mod u nistgħu nsibu 1000 ipotesi oħra, 1000 mod ieħor ta' kif Alla seta' jsalva lill-bniedem. Imma le, Alla jsalva lill-bniedem billi jagħti lill-ibnu, billi juri l-imħabba tiegħu blotja tal-istess iben tiegħu fuq is-salib. Jiġifieri billi ikun hemm din il-ħela kollha. Imma għaliex jagħmel dan Alla? Alla bil-fors jekk il-prinċipju tiegħu, jekk jaf jagħmel ħaġa waħda li hija l-imħabba, Alla bil-fors rid jagħti lill-ibnu. Hija l-imħabba illi titlob lil Alla li jagħti kollox, li jaħli kull ma għandu, li jaħli anki l-eżes ħaġa li għandu li hija l-istess ibnu. U allura bir-raġun ngħidu illi din il-mara forsi kienet waħda mill-ftejt illi femet x'jiġifieri l-imħabba ta' Alla. Għaliex għax jekk ma tidħolx fil-loġika tal-imħabba, l-imħabba li m'għandix qies, l-imħabba li ma tikkalkulax, l-imħabba li hija ġeneruża li tagħti lilha nfisha kollha kemm hi, jekk ma nidħolux f'din il-loġika insibuha bitqila ħafna biex nifhmu il-ġrajja tal-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu jirrakkonta illi din il-ġrajja seħħet 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid. 6 ijiem, numru 6. Nsibuh kemm il-darba fil-Vanġelu ta' San Ġwan. L-ewwel darba li nsibuh propju fis-6 jum iseħħ fit-tieni kapitlu iseħħ it-tiġ ta' Kana tal-Galilija. Il-Vanġelu għandna fit-tielet jum, però wara li San Ġwan diġà jirrakkonta 3 ijiem oħra, ġurnata waħda wara l-oħra, u ġurnata wara, imbagħad jgħid fit-tielet jum. Ġifieri jekk ikollna nikkalkulaw il-ġranet mill-bidu tal-Vanġelu plus dawn it-3 ijiem nindunaw li t-tiġ ta' Kana jsir fis-6 jum. Għalfejn importanti dan? Għax is-6 jum huwa l-jum tat-tieġ, huwa l-jum tar-rabta ta' Alla mal-bniedem. Is-6 jum huwa l-jum li fih Alla joħloq lill-bniedem jagħmilhom raġel u mara u jagħmilhom għal xulxejn. Joħloqhom biex iħobbu lil xulxejn. Huma xbija tiegħu, it-tnejn flimkien. U allura mhux b'kombinazzjoni li San Ġwan jerġa' jgħidilna illi din il-festa, din l-ikla illi jagħmlu Lazzru, Marta u Marija jagħmlu ilu 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid. Is-6 jum u xek jerġa' jkun lejt. Għaliex? Għax lejt huwa it-tieġ per eċċellenza bejn Alla u l-bniedem, bejn Alla u l-umanità. Fil-fatt, kieku jkollna niflu ftit, nirriflettu ftit fuq il-mod kif San Ġwan jirrakkonta id-difna ta' Ġesu fil-Vanġelu tiegħu wara li Ġesu jmut fuq is-salib, hekk nindunaw li qiegħed jirrakkonta iktar festa ta' tieġ milli difna. Fost l-oħrajn isemmi il-lożor, fost l-oħrajn isemmi il-fwejjaħ, isemmi l-400 libra fwejjaħ, madwar 30 kilo fwejjaħ li huma ħafna. Ġifieri biex timla
biex tagħmel daqshekk kilos, daqshekk toqol ta' fwejjaħ. Il-fwejjaħ kienu li jsemmi San Ġwanna d-difna kienu kollha weraq niexef, immaġina biex tilħaq dak il-pejs, kemm trid, kemm irid ikollok. Propju biex jirrakkonta il-festa tat-tieġ bejn Ġesu li jmut u l-umanità. Tgħidu li x'festa ta' tieġ fija d-difna ta' Ġesu. U żgur li fija festa ta' tieġ, għax San Ġwan jimmaġina li il-quċċata tar-rabta, il-quċċata tal-intimità bejn Ġesu u l-umanità isseħħ meta fid-difna. Meta Ġesu jimbala fl-art. Dak il-mument huwa l-mument meta Ġesu isir parti integrali, parti sħiħa mill-bqija tal-umanità. Jagħmel bħalma jagħmel kulħadd, jiġrilu bħalma jiġrilu kulħadd. U allura lek San Ġwan jgħidilna li din il-ġrajja sseħħ 6 ijiem qabel ma tilħaq il-milja tagħha il-festa tat-tieġ, ir-rabta bejn Ġesu u l-umanità fid-difna tiegħu. Fil-fatt, jekk niftakru naraw iktar il-qudiem, Ġesu stess f'dan il-Vanġelu jirreferi għal fwieħa illi Marija refet għad-difna tiegħu. Propju din is-silta 6 ijiem qabel hi marbuta b'mod strett, b'mod dirett mal-mument, mal-climax, mal-quċċata tat-tieġ tar-rabta ta' bejn Ġesu u l-bnedmin li jisseħ propju skont San Ġwan fid-difna tiegħu fil-qabar ġdid. Allura 6 ijiem qabel il-festa tal-Għid Ġesu imur Betanja. Betanja hija l-post ir-raħal fejn toqgħod l-ewwel komunità tal-ħbieb ta' Ġesu. Għandna il-Knisja żgħira, għandna id-dixxipli li tassew iħobbuh, Marta, Marija u Lażru. Hemmhekk kien joqgħod Lażru, jgħidilna l-Vanġelu, aħna nafu diġà mill-istess Vanġelu ta' San Ġwan li Lażru kien miet u ġie mqajjem minn Ġesu f'kapitlu 11, hawnhekk ninsabu kapitlu 12 tal-Vanġelu. Lażru kien miet u Ġesu jirxu xtaħ. Mela Betanja mhix biss id-dar, mhix biss il-komunità tad-dixxipli, imma wkoll il-komunità li diġà ġarbet, diġà għamlet esperjenza tal-qawmien mill-mewt. Il-komunità li temmen li Ġesu huwa il-qawmien u l-ħajja. Ma ninsewx f'kapitlu 11 Ġesu lil Marta kif ukoll lil Marija jiċċalinġjahom, jisfidawhom jgħidulhom ma temnux illi jiena il-qawmien u l-ħajja u kull min jemmen fija, kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt, mhux ma jmut qatt għada jew ma jmut qatt u xek fil-ħajja ta' dejjem le, imma diġà huwa ħaj mill-lum. Jekk jien nemmen li m'iniex semmowt, jekk inti temmen li inti ddestinata l-ħajja ta' dejjem, mela diġà inti għandek din il-ħajja ta' dejjem mill-lum. Inti diġà tgħixha mill-lum. Jien diġà irxu xtat mill-lum. Allura din il-komunità hija l-komunità tal-irxu xtati. Fil-fatt, jekk tinnutaw, fil-verżjonijiet antiki tal-Vanġelu ta' San Ġwan, hemm propju wkoll is-sitwazzjoni ta' Lażru imsemmija. Fit-tekst li qrajna ma kienitx hemm, imma fit-testi antiki tal-Vanġelu ta' San Ġwan ma jgħidx biss San Ġwan fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet, le. Imma jgħid fejn kien joqgħod Lażru il-mejjed li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. San Ġwan irid jgħidilna li mhux biss Ġesu qajjem lil Lażru għall-ħajja, imma Ġesu jikkalkula qis lil kull bniedem li aħna nqisu mejjed, jistgħu jkunu ġenituri tagħna, jistgħu jkunu ħbieb tagħna, jistgħu jkunu nies li nafu, dawk li aħna nqisu mejtin għal Ġesu u għal Kristjani supposta lina l-insara inqisuhom bħala ħajjin. Lażru il-mejjed li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Għaliex għax il-missier għandu il-kapaċità l-qawwa li jqajjem lil mejtin u li jagħtihom il-ħajja,
imma mhux biss il-missier imma anki l-iben għandu din is-seta. Għax l-iben u l-missier huma ħaġa waħda. U l-iben ukoll jgħid fi Ġwanni kapitlu 5:21 għandu s-seta li jagħti l-ħajja lil dawk li jridu. U allura mela f'Betanja għandna festa ta' tieġ, għandna festa tal-Ewkaristija, għandna festa ta' qawmien, għandna festa ta' mħabba ta' komunità li temmen mhux biss f'Ġesu, imma temmen ukoll illi dawk li għaddew minn din il-ħajja l-oħra huma ħajjin. Dawk illi għalina huma mejtin imma fil-fatt huma ħajjin. U hemmhekk allura jagħmlu l-ikla. U allura din l-ikla interessanti ħafna kif jiddeskrivija San Ġwan, din l-ikla hija l-ikla tal-Ewkaristija. Hija l-aħħar ikla, l-aħħar ċena. Fil-fatt, darb'oħra biss fil-Vanġelu Ġwanni isemmi l-ikla. Meta f'kapitlu 13 jitkellem mill-ikla li Ġesu jagħmel fl-aħħar qabel ma jbati u li kien ħabb lil tiegħu ħabbu mal-aħħar, propju waqt li kienu għall-ikel. Ġesu li kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li ju kien ġie minn Antalla u kien sejjer Antalla, jgħidilna l-Vanġelu jagħmel dak il-ġest imbagħad li nirriflettu fuqu f'ħames ix-xirka il-ġest tal-ħasil tar-riġlejn. Għalfejn importanti dan ir-riferiment għall-ikla, għall-aħħar ikla ta' Ġesu. Għaliex San Ġwan minn barra li qiegħed jirrakkontalna x'għamlu Marta, Marija u Lazzru lil Ġesu, qiegħed jirrakkontalna dak li nagħmlu aħna. Hija l-ikla tal-Ewkaristija. Hija l-ikla tal-komunità nisranija, l-ikla li nagħmlu aħna flimkien, li niċċelebraw flimkien, l-ikla li fija aħna mhux infakru, interessanti, mhux infakru lill-mejtin tagħna, mhux biss nitolbu għall-mejtin, le, imma l-mejtin tagħna qegħdin magħna għal din l-ikla. Jinsabu magħna għal din l-ikla. Isimgħu kif Ġwanni jiddeskrivi lil Lazzru. Marta bdiet isservi. Niftakru fil-kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Luqa. Marta li taqdi, Marta li sservi. Lazzru il-mejjet, wieħed minn dawk li għadu qegħdin fuq il-mejda ma' Ġesu. U dik il-kelma għadu tfisser inklinat, tfisser mimdut kif kienu jiklu il-lut għax kienu jqisu lilhom infushom ħielsa tant illi l-ikla kienet titħallat mal-mistrieħ tal-lejl. Lazzru kien qiegħed fuq il-mejda ma' Ġesu. U allura hawnhekk għandna mhux biss ir-rakkont ta' Marta, Marija u Lazzru, imma għandna wkoll ir-rakkont ta' kull Ewkaristija li aħna niċċelebraw. Sfortunatament, hekk bħalissa l-Ewkaristija qegħdin niċċelebraw b'mod ridott ħafna, b'mod limitat ħafna. Mhux għax mhijiex essenzjali l-Ewkaristija. Ara ma mmurrux bl-idea illi dak li hu essenzjali f'pajjiżna seta' jibqa' sejjer u l-Ewkaristija kellha tieqaf għax mhix essenzjali. Ara ma mmurrux b'dik l-idea x'inkunu tassew żbaljati, tassew ingannati. Però fl-istess ħin, il-fatt li qed ngħixu l-Ewkaristija b'dan il-mod, anki b'mod ridott, b'mod limitat, jista' jqajjem fina iktar ix-xewqa. U jalla, flok li torqod fina ix-xewqa, flok li tikkwieta fina il-ħeġġa biex niċċelebraw l-Ewkaristija fil-komunità flimkien. Jalla dan iż-żmien iservina bħala sawma. Jalla dan iż-żmien iservina bħala penitenza, bħala nuqqas illi jimlina iktar bix-xewqa, iktar bil-ħeġġa, iktar bil-ħerqa biex niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien. Imma nirrepeti. Ara ma neħdux il-messaġġ illi sfortunatament nistgħu nieħdu minn ċertu għażliet jew deċiżjonijiet li jsiru. Ara ma mmorrux nieħdu l-messaġġ illi l-Ewkaristija mhix essenzjali. Hekk niftakar flajta tal-insara tal-Afrika fl-ewwel sekli tal-Knisja.
meta l-imperatur ipprojbilhom ma ħallihomx jiċċelebraw l-Ewkaristija u dawk qalu aħjar mejtejn fil-ġisem imma ħajjin fl-ispirtu għax in-nisrani ma jistax jgħix mingħajr l-Ewkaristija tal-ħadd. In-nisrani ma jistax jgħix mingħajr l-Ewkaristija tal-ħadd. Altru li essenzjali l-Ewkaristija. Essenzjali iktar mill-ikel, iktar mis-supermarkets miftuħa, iktar mix-xogħol illi bqajna nagħmlu. Iktar essenzjali minn dawk kollha l-Ewkaristija. U jkompli il-Vanġelu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nard pur tiswa ħafna. U dil-kedbija riġlejn Ġesu. Imbagħad ixxuttathom lu bxara u id-dar imtliet bir-riħa tfuq. Min hu il-protagonista ta' din l-istorja? Ġesu, Marta, Marija, Lazzru, Ġuda. Il-protagonista tal-istorja tal-lum hija l-fwieħa. Hija l-fwieħa. Jekk ninnutaw fi ftit versi il-fwieħa tissemma kemm il-darba. U l-ġrajja kolli marbuta ma' dan il-ġest. Ma' dan il-ġest sempliċi imma fl-istess ħin straordinarju li tagħmel Marija. Hija nieqfu ftit fuq il-fwieħa, fuq il-fwieħa. Interessanti għax il-Lowt biex jgħidu l-kelma fwieħa kważi kważi jużaw l-istess kelma tagħna, jużaw il-kelma xem, xam, għandna ngħidu xom, xam, mhux hekk. U biex jgħidu Alla il-Lowt ma jużawx ismu propju, ma jgħidu xem, l-isem, ma jsemmuhx b'ismu il-Lowt lill-Alla. Araw kemm huma qrib iż-żewġ kelmiet, xam u xem, fwieħa u Alla. Imma huma qrib mhux biss fil-fonetika, fil-mod ta' kif tinstema l-kelma, imma huma qrib iż-żewġ kelmiet fil-verità tagħhom. Għaliex? Għax it-tnejn minnhom infushom kemm Alla u kemm il-fwieħa iħarsu l-barra. Huma mogħtija mhumiex għalihom infushom. Il-fwieħa mhix għalija nfisha. Il-fwieħa hija għal dawk illi jkollhom iċ-ċans, ikollhom il-privileġġ li jxommuha. U l-fwieħa ma tistax iżomma milli tingħata. Ma tistax taqfilha, ma tistax talaqha. Daqshekk ieħor Alla. Ma tistax taqflu, ma tistax tagħlqu milli jħobb, milli jagħti lilu nnifsu. U allura veru l-fwieħa hija l-protagonista ta' din is-silta. Imma fuq kollox hija l-imħabba ta' Alla il-protagonista ta' din is-silta. Marija ħadet libra fwieħa ta' nard pur, libra madwar 300 gramma ta' nard pur. In-nard kienet tib ta' fwieħa rari ħafna, tiswa ħafna. Kienet tiġi mill-ogħla muntanji tal-Indja. Allura immaġinaw, mhux biss tiġi mill-bogħod, imma tiġi mill-ogħla muntanji tal-Indja. U kienet tiswa ħafna, tiswa ħafna. Il-fwieħa tiswa ħafna. L-imħabba ta' Alla tiswa ħafna. U din il-mara, dil-kedbija, ir-riġlejn ta' Ġesu, imbagħad tixxuttahom lu bxara u bid-dar imtliet bir-riħa tfuq. Żgur li Ġwanni u l-Evanġelisti l-oħra għandhom f'moħħhom l-arus u l-arusa tal-anja tal-anjiet. L-arusa iddur fuq l-arus u tgħidlu fwieħatek fihom għaxqa għar-riħa tagħhom. Ismek żejt li jitferra għalhekk iħobbuk lilek ix-xebbiet. Kif ukoll dak li tagħmel Marija oħt Lazzru jagħmlu Ġesu iktar tard fil-Vanġelu. Iqum minn fuq il-mejda, ineħħi l-mantar minn fuqu, jieħu fardal jorbtu ma' qaddu, iferra l-ilma fil-lembija u jibda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Din hija l-fwieħa, din hija l-fwieħa illi Marija xxerret, din hija l-imħabba li Marija xxerret mingħajr limitu. Tagħti lil Ġesu
mingħajr qies, mingħajr miżura. Għax l-imħabba vera ma tistax tikkalkulha. L-imħabba vera ma tistax tkejjilha. U allura bir-raġun, Marija fisem l-umanità, fisem il-bnedmin, hija waħda mill-ftejt minna l-bnedmin illi kellhom il-grazzja illi jifmu li jarfu xiġifieri Alla jħobbna. Xiġifieri l-imħabba ta' Alla. Tant femita illi Alla jħobba Marija, tant femita li Ġesu kien lest li jagħti lilu nnifsu, tant ħassita ġewwa fija li ma ratix bi kbira illi xerret il-fwieħa, illi kif jgħidilna iktar tard il-Vanġelu fi kliem Ġuda kienet tiswa l-paga ta' sena, 300 dinar. 300 dinar. Ma qaditx tikkalkula, l-imħabba ma tikkalkulax. L-imħabba hi ġeneruża, l-imħabba hi għamja, l-imħabba tagħmel dak illi fl-ordinarjetà maħniex kapaċi nagħmlu. L-imħabba tissapporti dak kollu li jgħid San Pawl fil-kapitlu 13 tal-Ittra lill-Korintin. L-imħabba vera, meta hi risposta għall-imħabba ta' Alla, issir imħabba divina, issir imħabba bla kejl bħal dik ta' Marija. Ekku hawnhekk naħseb hekk ta' min nirriflettu ftejt kull wieħed u kull waħda minna fuq x'fimna mill-imħabba li Alla għandu għalina. Għalhekk fil-bidu tlabna lill-Ispirtu Santu biex jiftħilna qalbna. Ħalli nduqu ftejt imqar ftejt mill-imħabba mingħajr kundizzjoni, mill-imħabba mingħajr limiti li Alla għandu għalina fil-persuna ta' Ġesu. Żgur li Marija femet ftejt, jew forsi iktar minn ftejt, minn din l-imħabba, biex il-qalb tagħha tant intmesset, il-moħħ tagħha tant infetaħ, illi saħansitra tat lilha nfisha kull ma kellha. Marija tfakkarna fl-armla f'qira, illi titfa' jgħidilna l-Vanġelu żewġ ħabbiet, imma li titfa' iktar minn kulħadd. Għaliex għax mhux il-kemm jgħod, imma l-attitudni, il-qalb miftuħa, il-ġenerożità ta' din il-mara, il-ġenerożità ta' Marija. U inti tista' tkun ġeneroż, inti tista' tiftaħ qalbek kollha kemm beraħ meta jkollok il-fiduċja, meta int stess tkun għamilt esperjenza, meta int stess tkun tafda, tkun temmen li xi ħadd ieħor lilek ħabbek qabel, meta int għamilt esperjenza ta' xi ħadd li talilu nnifsu għalik. Għalhekk Marija oħt Marta, Marija oħt Lażru hija mera talla l-missier illi jagħti lill-ibnu, jaħli lill-ibnu għax iħobb lill-umanità, għax iħobb lill-bnedmin. Imma jiġri li jent li aħna nsibuha bitqila biex naċċettaw din l-imħabba mingħajr limiti, biex ma nikkalkulawx. Faċli għalina li nikkalkulaw. U hawnhekk Ġuda fisem l-oħrajn, Ġuda l-Iskarjota. Interessanti x'il-Vanġelu jgħidilna wieħed mid-dixxiepli tiegħu. Mhux wieħed minnhom biss. Kemm il-darba l-Vanġelu jgħidilna mhux biss San Ġwanni manki l-oħrajn, wieħed minnhom. Biex jgħidilna li ma kienx barrani għalihom da li bħalhom kien, magħhom kien, imissa qiegħed jgħidilna wkoll li kien jimxi wara Ġesu, dixxieplu ta' Ġesu, wieħed minnhom bħali, bħalek, bħalna. U x'jagħmel Ġuda x'jagħmel? Isiba bitqila biex jifhem il-ġenerożità, il-gratuità ta' din il-mara. U hekk għandna konfront interessanti illi nistgħu nmissuh bidejna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-konfront bejn l-imħabba u l-kalkoli, l-imħabba u l-flus. Eżempju sempliċi u ħanifmu. Tnejn iħobbu lil xulxin u jgħidu li jħobbu lil xulxin u jiddikjaraw li jħobbu xulxin, mħabba infinita kbira lejn xulxin u l-estina ta' ħajti għalik, imma mbagħad kulħadd bil-kont tiegħu. U se jiżżewġu ta' diġà separati bil-kont separat. Interessanti dan il-Vanġelu. Għax jurina biċ-ċar li jew imħabba jew kalkoli. Jew imħabba jew flus. Interessanti dan il-Vanġelu. Għaliex? Ma jistgħux joqogħdu flimkien. Impossibbli. Għaliex?
Ħanipruvaw nifhmu ftit. Hija fundamentali b'mod speċjali għal min qiegħed iħejja żwieġ jew għal min għadu qed jibda l-ħajja miż-żewġa. Minu bħal Ġuda mhux għax hu xi bniedem ħażin traditur le, imma min jikkalkula, allura mena l-art tiegħi, id-dar tiegħi imbagħad timlija hi. Tajjeb, allura inżomm il-kontijiet kollha u x'hekk biex imbagħad tinqala xi ħaġa mena qegħdin nikkalkulaw. Min jikkalkula l-attitudni tiegħu fuq x'inhi mibnija. Qiegħed ifittex sikurezza, m'għandux sikurezza, m'għandux sigurtà, mhux żgur, qiegħed jiddubita. Issa min qiegħed jiddubita, min mhux żgur x'jagħmel, jibża, u min jibża ma jistax iħobb, m'hemmx tagħmel, ma jistax iħobb verament. Iħobb ta' biċċajt, dan jgħidulna San Ġwan qabel ma qalulna l-psikoloġi. Fejn hemm il-biża' ma jistax ikun hemm imħabba. Għaliex għax l-imħabba mibnija fuq il-fiduċja, l-imħabba mibnija fuq is-sigurtà, l-imħabba mibnija fuq esperjenza ta' imħabba reċiproka, ta' għotja reċiproka. Ippruvaw irriflettu ftit. Għax aħna ħafna drabi nagħmlu għażliet mingħajr biss ma nirriflettu. Għażliet splittjati, maqsumejn. Mela jien nagħżel li niżżewġek u nħobbok. U min għalija li se nagħti ħajti kollha kemm hija għalik. Imbagħad ninsa dan kollu u ngħidlek isma' le ta' issa l-flus tiegħi għalija u l-flus tiegħek għalik. U nisplittjaw. Dan hu l-konfront bejn Ġuda u dik il-mara, dan hu l-konfront. In-nuqqas ta' kompatibilità. Ma tistax tirraġuna, ma tistax tiftijem bejn żewġ affarijiet, jew se tħobb jew se tikkalkula, m'hemmx mod ieħor. Ma tistax tħobb u tikkalkula, ma tistax. Ma tistax. Araw x'riperkussjonijiet fil-ħajja tagħna prattika iġib vanġelu bħal dan. Imma ħanerġgħu mmorru ftit fuq din il-komunità Kristjana, il-komunità li temmen, il-komunità miġbura Betania, il-komunità tal-rixuxtati, tal-imqajmin, il-komunità li tħobb, il-komunità li resta li tagħti lilha nfisha, l-imħabba li jixtieq minna Ġesu. X'differenza. Anke meta nitkellmu fuq komunità bħal din, fina jitnislu sentimenti ta' pożittività, sentimenti ta' mħabba, sentimenti ta' ferħ, ta' paċi. Waqt li meta tibda titkellem fuq kalkoli u fuq flus u fuq kontratti jibdew ġejn il-problemi. Jibda ġej l-inkwiet, hekk jew le. Tibda tonqos il-libertà, tibda tidħol il-biża' u fejn tidħol il-biża' diffiċli biex ikun hemm l-imħabba. U Ġesu jrid din it-tip ta' komunità. U bir-raġun allura id-dar timtela bir-riħa tfuq jgħidilna l-Vanġelu. Id-dar timtela bir-riħa tfuq. Marija tidlek riġlejn Ġesu. Ma ninsewx il-riġlejn u xek ta' Ġesu. Huma dawk li ir-riġlejn huma sinjal simbolu tad-dixxepolat, tas-sekwela tagħna, tal-fatt li aħna rridu nimxu warajh. U tixxottahomlu b'xara. Tagħtih lilha nfisha kollha kemm hi lil Ġesu. U d-dar timtela bir-riħa tfuq. Meta jkollok persuna bħal dejn ġeneruża, meta jkun hemm l-imħabba, kulħadd igawdi minnha. Intom irriflettu ftit, innu ta' ftit, jekk fuq ix-xogħol ikun hemm persuna ġeneruża, outgoing, persuna li l-problemi tipprova tċekkinhom, persuna li tipprova tgħin lil kulħadd. Irriflettu ftit, dik il-fwieħa ta' dik il-persuna tinxteret ma' kull imkien. Tinxteret ma' kull imkien. Barra ma' min? Barra ma' minnu bħal Ġuda, ma' min jibda jikkalkula. Interessanti, din il-fwieħa għax ma nbieċ interessanti Ġuda, il-ġenerozità ta' din il-mara jagħmilha flus. Jagħmilha flus. L-imħabba iħares lejja bil-lenti tal-kalkoli. Kemm tiswa? Kemm tiswa? Biex jingħataw lil-foqra. Imma l-Ġuda nikkompatuh. Għax Ġuda għandu problema, għandu diffikultà li forsi kultanti ikollna aħna wkoll. Jew ħafna drabi ikollna aħna wkoll. Li min il-problema ta' Ġuda? Il-problema ta' Ġuda hi li forsi siba bitqila biex jifhem x'jiġifieri Alla jħobbu.
Jista' jkun li għalih Alla kien iħobb bil-kalkoli. Jiġifieri jekk Ġuda jagħmel it-tajjeb Alla jħobbu, jekk Ġuda jagħmel ħażin Alla ma jħobbux. U iktar ma jagħmel tajjeb iktar Alla jħobbu, inqas ma jagħmel tajjeb inqas Alla jħobbu. Jista' jkun li kellu din il-viżjoni Ġuda. Jista' jkun li Ġuda kien għadu jgħix l-insikurezza u x'hekk, ma kienx ċert illi huwa persuna ta' min iħobbu. Forsi l-istess disċipli m'għinux jagħmel. Forsi l-istess familja tal-oriġni tiegħu m'għinitux jagħmilha din l-esperjenza. Ma nistgħux illumuh sal-aħħar lil Ġuda. Fil-fatt jagħmel Ġuda. Wis probabbli, meta jgħid din il-fwieħa setet inbiet 300 dinar u tingħata lil foqra, jagħmel dik li l-psikoloġi jgħidula razzjonalizzazzjoni, ġustifikazzjoni imma żbaljata. Rid jgħid xi ħaġa oħra Ġuda. Rid jgħid dan ix-xogħol mhux joġobni. Wis probabbli forsi rid jgħid isma' forsi fil-fond ta' qalbu kien qiegħed jgħid isma' nixtieq li dak li l-imħabba li qed jirċievi Ġesu nirċevi jien ukoll. Jista' jkun li kienet sempliċement reazzjoni tiegħu ta' Ġuda, jista' jkun. Reazzjoni ta' Ġuda għal fatt li ma fehmx li huwa persuna tassew maħbuba minn Alla. U min ma jagħmilx esperjenza ta' mħabba gratuita ta' Alla. Ta' Alla, għax mill-bnedmin diffiċli biex nagħmluha. Diffiċli, għax l-imħabba tagħna dejjem kondizzjonata, jien inħobbok jekk, jien natik jekk. Jekk ma nagħmlux din l-esperjenza profonda tal-imħabba gratuita b'xejn li Alla għandu għalina, allura faċli nibqgħu nokorbu biex xi ħadd iħobbna. U mbagħad xiġri, mbagħad bil-fors insibu ġustifikazzjoni. Ġustifikazzjoni. Setet inbiet 300 dinar biex jingħataw lil foqra. Interessanti l-anja tal-għaniet, il-bniedem li jrid jagħti il-ġid kollu ta' daru biex jixtri l-imħabba tmaqdir isib. Ma tistax tixtri l-imħabba. Ma tistax poġġi mħabba u flus ħdej xulxejn. L-imħabba u l-flus joqogħdu ħdej xulxin biss fil-prostituzzjoni. Inti tixtri l-imħabba u xek fil-prostituzzjoni. M'hemmx mod ieħor. M'hemmx imħabba vera li tista' tinxtara. Araw kemm hu attwali, kemm hu veru dan il-Vanġelu. U jkompli Ġesu. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra imma x'kien ħalliel. Irħila maħniex se nagħmlu investigazzjoni fuq Ġuda u naraw kemm saraq mill-kaxxa tal-Apostli. Imma nistgħu ngħidu biss ħaġa waħda li Ġuda kien ifittex għalih. U l-imħabbi bil-maqlub. L-imħabba jittati lil ħaddieħor. Hawnhekk għandna żewġ idejat differenti ta' self-realization, ta' persuna kuntenta. Totalment differenti. Waħda destinata għal falliment u l-oħra destinata għas suċċess. Li min huma dawn iż-żewġ idejat ta' Ġuda illi miskejn għax għandu ħafna insikurezza għax ma jħossux maħbub, allura jikkalkula u jimmaġina illi hu għandu valur, ikollu valur bħala persuna daqskemm jakkwista. Mena, il-valur tiegħu jiddependi minn dak li għandu. Waqt li Marija bil-maqlub. Il-valur tagħha jiddependi minn dak li minn dak li tagħti. Aħna nkunu dak li nagħtu. Il-valur tal-persuna tagħna ma jiddependix minn dak li nakkwistaw. Le. Imma jekk int trid ikollok valur fil-ħajja, allura trid tinvesti f'dak li tagħti. F'dak li dak huwa int. Liħor għadu mhux int. Liħor għadek tiġbor, takkumula, għadek tesperimenta, għadek m'intix ċert minn int. Għandek bżonn il-flus biex ikollok biċċa oħra, għax għandek biċċa nieqsa, għadek m'intix int. Ma tistax tħobb. Ma tistax tħobb. Ħallija, din il-fwieħa kienet refeta l-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom. Imma lili mhux dejjem issibuni. Hawnhekk Ġesu x'inhu jagħmel? Egoista Ġesu jgħid lill-Ġuda qallu isma' qallu le ta' qallu jiena irid inħallija tħobb lili u mhux ma tagħtux lill-foqra. Ġesu fehmu lil Ġuda, Ġesu kien jaf li Ġuda l-interess tiegħu ma kienx li jagħti lil-foqra. Ġesu kien jaf li l-problema ta' Ġuda miskejn kienet
li kellu diffikultà fl-imħabba, ma kienx jaf xiġifieri tħossok maħbub ta' veru u tħobb verament. Kien jaf Ġesu li dik kienet il-problema ta' Ġuda. Allura li jgħidu isma' il-foqra ssibuhom dejjem magħkom imma lili mhux dejjem issibuni. Xi tfisser din is-sentenza din il-frażi? Il-komunità ta' dawk li jemmnu il-komunità ta' dawk li jemmnu f'Ġesu, il-komunità tad-dixxipli, il-komunità ta' dawk li jemmnu fil-qawmin mill-imwiet, il-komunità ta' dawk li jħobbu mhux jgħinu lil minnu fqir, mhux hekk taħdem, mhux hekk taħdem. Imma hija komunità ta' fqar. Hija komunità ta' fqar. Xiġifieri? Hija komunità li fija m'hemmx ħadd li jħossu għar minn ħadd. Din hija l-komunità ta' Betanja. M'hemm ħadd li huwa maqtuħ barra u li jiena mmur fuq u ngħinu minn ġewwa għal barra. Aħna għandna u ngħinuk għax int m'għandekx le. Mhux hekk tgħin il-komunità li temmen. Il-komunità li temmen tgħin billi jekk inti m'għandekx jekk inti fqir tiġi magħna u taqsam magħna. Kemm għadna lura għal dak li jixtieq minna Ġesu. Kemm għadna lura. Kemm tkun soċjetà isbaħ aħjar. Iktar kuntenta, iktar paċifika. Kieku nimxu fuq dal-qiegħed jgħidilna Ġesu. Ġuda jagħmel bil-maqlub dak li jagħmel dak it-tfajjel f'kapitlu 6 l-miraklu tal-kondiviżjoni tal-ħobs. Ma ninsewx illi f'San Ġwan u fis-sinottiċi l-oħra m'għandniex il-miraklu ta' tkattejr, kif ngħidulu l-miraklu tal-multiplikazzjoni tal-ħobs. Le. M'għandniex miraklu tal-multiplikazzjoni, imma għandna miraklu tad-diviżjoni, tal-kondiviżjoni. Mhux multiplikazzjoni, imma diviżjoni. Għax jekk il-komunità li temmen taqsam dak li għandha, allura ma jkunx hemm minnu fqir u minnu sinjur fija l-komunità. Ma tgħinx minn ġewwa għal barra, imma kulħadd ikun ġewwa. Kulħadd jagħmel parti. Ġesu qiegħed magħna fil-fqir. Ġesu qiegħed magħna f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Ma nħallikomx il-tiema nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma tarinix aktar, iżda intom tarawni. Tarawni fejn? Tarawni f'xulxejn. Tarawni. U jiena ngħix u intom ukoll qed tgħixu. Jalla l-esperjenza qawwija tal-imħabba ta' Alla illi rnexxiela tagħmel din il-mara Marija oħt Lazzru, Marija oħt Marta. Jalla nduqu ikollna xi ftit aħna xi ftit imqar xi ftit minna. B'tali mod li il-qalb tagħna tkun tista' tinfetaħ biex tħobb lil dawk ta' madwarna. Imma aħna msejħin biex inħobbu jew msejħin biex nilqgħu l-imħabba t'Alla, mhux biex nobdu xi liġi jew xi regola, le. Imma sempliċiment biex inkunu aħjar. Sempliċiment biex ngħixu l-umanità tagħna fil-midja tagħha. Hekk Jalla il-kol kemm aħna il-ftejt fwieħa li għandna ma nżommuhiex għalina. Imma natuha u bqgħu ċerti li anki id-dar tagħna, l-familja tagħna, il-komunità nisranija tagħna ukoll timtela bir-riħa fuq.
مسيرنا أبا بالسير اللي ينتهي في سماوي يتقدس الاسم تياك في القلب تعرفنا ولاد مسيرنا اللي ينتهي في سماوي مسيرنا دينا الخبز ليشين اللي عنا بظن كل يوم احفر لنا النوبة تاعنا كيف نحفروا للمندمين اللي معنا وما كانوا مديونين مسيرنا لا دخلناش في زمان تنسيوني وتجري أهلسنا من كل حزن بالشبكة القرب أهلسنا من كل قرب تتلمي تجي صلاتك تجي صلاتك تجي صلاتك يكون داك اللي تريد كيف في السماء يقدر في الأرض تجي صلاتك تجي صلاتك يكون داك اللي تريد كيف في السماء يقدر في الأرض تجي صلاتك تجي صلاتك يكون داك اللي تريد يكون داك اللي تريد انت يكون داك اللي تريد انت كيف في السما هيك داك فلان المولاي معكم ومياك أقول يكون مبيرك اسم المولاي من الساق والديم لاينونا تانا في اسم المولاي ليعمل السما والأرض يبارككم يحرسكم alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. الرد خير للعالم. كنت معهم ين متى وصلوك وفي الأرض بوجوك مش فوق الصليب سمروك كنت معهم ين بالكبار حروشية سمرت ايديك رجليك بالكبار مهرية كنت معهم ين متى علوك بين سما وارض بين زوج حابسين بوجوك كنت معهم ين من نار مستهية ليلك عيارت كزبرت من نار مدرية كنت معهم ين سمعت الكلام اللي السنتنت محبة محفرة وسلام كنت معهم ين عشو ميين الناس تلوم الناس تدك الزمان كنت معهم ين كنت ين الحتية اللي كانلك تعدي وتجرب تثبت ايه كنت معهم ين انت الحروف دفين لمنتالية انت الحروف دفين لمنتالية انت الحروف دفين لمنتالية
Inti l-ħaruf divin li mit-talir. Bħal dik il-fwiħa illi jimliet id-dar kollha tal-Lazzru, Marta u Marija f'Betanja, inħallu l-fwiħa tal-kelma talla timla id-djar tagħna f'dawn il-jiem. U għalhekk waqt li llum segwejna l-Lexio Divina għal-Vanġelu tat-tnejn tal-ġimgħa mqazza, nagħmlulkom stedina għal-għada fl-istess ħin fit-8 ta' filgħaxija biex insegwu mill-ġdid il-Lexio Divina mmexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma għal-Vanġelu tat-3 tal-ġimgħa imqazza. Nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal din ix-xandira diretta mill-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II il-Belt Victoria Għawdex. Nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla tajba. Insellmulkom.